Fl-aħħar 5 snin twettqu qrib id-950 test tad-doping instabu pożittiv 15 il-atleta. Dawn iċ-ċifri ingħataw lil TVM News mill-Awtorità għall-Integrità fl-Isport, l-AIMS, u jeskludu t-testijiet li saru s-sena l-oħra fil-logħob tal-pajjiżi żgħar f'Malta. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità, Luciano Busuttil, qal li t-testijiet żdiedu sena wara l-oħra u din is-sena diġà saru kważi 300. Spjega li l-għażla tal-atleti tista' ssir bil-polza jew direttament mill-uffiċjali tal-kontroll tad-doping. It-test jinvolvi t-teħid ta' kampjun tal-urina li l-AIMS tibgħat għal analiżi f'laboratorju fl-Awstrija. Jekk ir-riżultat ikun pożittiv, il-konsegwenzi huma serji tant li mal-ewwel darba l-atleta jista' jiġi sospiż sa 4 snin u jekk jerġa' jinqabad pożittiv jista' jiġi sospiż għal omru. Kun riżultat pożittiv, ovvjament imbagħad jibdi skatta l-proċess tal-persuna tista' taċċetta li tammetti, allura anke jkollha riduzzjoni fil-diskwalifika, jew inkella tiddeċidi li jkollha ngħidu aħna fair hearing. Hemm it-tribunali apposta tal-prim istanza u tal-appell li wieħed jista' jiddeċidi jekk jikkontestax il-każ jew le. Fatt bħalissa hemm żewġ każi li huma pendenti u hemm xi 5 persuni atleti li huma sospiżi minn deċiżjoni li ttieħdu jew kellha x'ammettew. 2 mill-atleti sospiżi huma tar-rugby u 3 l-oħra huma mit-tennis, il-handball u r-regatta. Is-sustanzi projbiti jinsabu f'lista li tiġi pubblikata kull sena mill-World Anti-Doping Agency u li l-AIMS hija obbligata timxi magħha. Dr. Busuttil appella lil kull atleta biex joqgħod attent x'sustanzi jieħu u lil kull persuna involuta fl-isport bħal coaches, tobba, membri ta' kumitati u ġenituri biex ikollhom għarfien dwar dan. Illum il-ġurnat tmur tixtri mediċina biex inti tgħaddilek l-influenza, biex nagħmel reklam, imma dik il-mediċina partikolari ikollha sustanza fiha illi kif tiċċekkja online għalek di prohibited. U jekk inti tinqabad tista' tiġi prohibited. L-istess u tinsibu ħafna każijiet hekk kannabis. Żied jispjega li atleti b'kundizzjonijiet bħal diabete, ażma u oħrajn jistgħu jingħataw permess jieħdu ċerti mediċini li fihom sustanzi projbiti fl-isport kemm il-darba tkun mogħtija minn tabib għal kura tal-kundizzjoni tagħhom.